Il-qorti tal-appell irrevoka sentenza ta' 30 xahar ħabs li ġi kkundannat Francis Mamo ta' 61 sena wara li f'Marzu ta' 5 snin ilu stabħat jaqtil involontarju ta' Gabriel Aġuż ta' 3 snin. It-tifel miet wara li waqaf xaf ta' garaxxijiet taħt l-art faż-żebbuġ. Il-kas seħħ f'April tal-2008 meta ċkejken Gabriel Aġuż kien tilef ħajtu waqt li kien mommu meta waqgħu li ta' kważi sular minn fetħa fis-saqaf. Huma kienu mexjin fid-dlam sejrin li l-garax tagħhom. Is-sur Mamo kien ġi mixli li jinjora t-twissijiet tal-pulizija biex ineħħ il-periklu li kien hemm fis-sit ta' kostruzzjoni, iżda ma kienx instabħati da' dawn l-akkużi għax kien għadda ħafna żmien. Fid-deċiżjoni tagħha l-qorti tal-appell li preseduta mill-imħallef David Cikluna qablet mad-deċiżjoni li tinsab ħtija fil-konfront tas-sur Mamo u qalet li l-omma se tgħid ġġorr ir-responsabilità għall-inċident għax ma kienx qed iżżomm idejn bina. Dan għas-sostnit li t-tifel ma kienx jaqgħu jmut kieku l-fetħa fis-saqaf sar ilha l-qoħ xi raqma dwarha. Madankollu l-qorti tal-appell ħadet in konsiderazzjoni x-xhieda tal-ġenituri ta' Gabriel li quddiem offrew il-baħfra tagħhom għal dak li ġara. Il-ġenituri Vanessa u Joseph Aġuż xhiedu bla tlaqliq li s-sur Mamo jaħfrulu ta' dak li ġara u li m'hemmx għalfejn jeħel il-ħabs. Il-qorti qalet li maħfra sinċira bħal din ġejja minn tilef il-wil tiegħu ma tistax tiġi injorata. Barra minn hekk il-qorti qalet li m'hemm xejn xjuri li s-sur Mamo huwa theddida s-soċjetà, tant li fl-aħħar 9 snin Mamo qatt ma xellef difrieħ mal-ġustizzja. Fid-dawl tal-maħfra l-qorti tal-appell qalet li ma tħoss li s-sur Mamo għandu jiġi kkundannat sentenza ta' ħabs effettiva u kkundannatu sentej ħabs sospiżi għal 4 snin.